Is-sigħat ta' wara t-tnedija tal-politika nazzjonali tax-xogħol kienu dominati minn kummenti pożittivi dwarha. Kummenti li jvarjaw minn tifħir għal miżuri speċifiċi għal approvazzjoni dwar il-mod ta' kif tfasslet din il-politika. Fil-fatt fost l-imsieħba soċjali jeżisti sens qawwi ta' sodisfazzjon għal fatt li din il-politika tfasslet b'konsultazzjoni sħiħa. Il-policy saret mod inklusiv ħafna, aħna fil-fatt kontenti ħafna bil-mod ta' kif saret il-konsultazzjoni. Konna involuti mhux fl-aħħar kif ġieli jiġri u d-dokument ikun kważi lest, u mbagħad isek tibda tiddejjaq taqla ħafna punti. Konna involuti mill-bidunet fid-drafting stage. Il-konsultazzjoni sarfet għaliex il-proposti tal-imsieħba soċjali sabu posthom fid-dokument finali. Kien hemm ħafna mill-proposti li għamilna aħna għall-membri tagħna li daħlu fil-fatt u rajnihom preżentati llum ukoll. Jiġifieri mhux biss konna involuti, iżda dak li aħna qbilna fuqu flimkien bejn l-employers u bejn min jirrappreżenta min il-ħaddiema, dak li qbilna fuqu kien ippreżentat illum. Intant, diversi imsieħba soċjali baqgħu jitkellmu dwar il-punt il-bażi tad-dokument u għal jitjiebu l-ħiliet tal-ħaddiema. Fost dawn il-President tal-Union ħaddiema Maqudin Jesmond Bonello raba dan mal-inċentiv finanzjarju għal dawk fuq paga minima. Bada bda xejn aħna meta nortu l-żieda fil-minimum wage dejjem nortuha ma' żieda fil-ħiliet. Illum qegħdin hawnhekk nitkellmu fuq dik, fuq żieda ta' ħiliet, allura lek la darba tkun marbuta ma' żieda ta' ħiliet aħna m'għandniex diffikultà.